L-eku tal-ġlied fih dan il-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni tal-ex-kap Adrian Delija u l-fazzjoni tal-establishment li ddominat fl-aħħar 5 snin reġa' beda jinstema'. Dan wara r-riżultat elettorali tal-ħadd l-għadda fejn il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra ma natax il-fiduċja mill-poplu Malti Wawċi din id-darba bl-akbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Telfa li reġgħet bitqajjem il-mewġ fih dan il-partit ta' Bernard Grech u bejn iż-żewġ fazzjonijiet ewlenin kif bdew il-manuvri sabiex tiġi assigurata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għal 5 snin li ġejjin mill-fazzjonijiet rispettivi. Fl-aħħar jiem Bernard Grech għamel bosta dikjarazzjonijiet li jindikaw kif se jkun qed jerġa' jitlob il-konferma bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Mhux bissu iżda anke l-esponenti tiegħu. Fosthom kien hemm Manuel Delija, blogger u ex-Chief of Staff tal-Ministru Austin Gatt, magħruf għall-qrubija tiegħu mal-establishment li jmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Dan tal-aħħar fi blogs differenti ta' palata lil Grech minkejja li ġarrab l-akbar telf elettorali bl-iskop li jinżamm kap tal-Partit Nazzjonalista. Ma' Manuel Delija issa naqgħet ukoll attivist ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Wayne Hewitt li qed jgħid kif Bernard Grech mexxa l qudiem lill-Partit Nazzjonalista għaliex naqqas id-distakk mill-predeċessur tiegħu Adrian Delija. Hewitt innota kif Grech tilef b'aktar minn 39,000 vot distakk filwaqt li Adrian Delija tilef b'distakk ta' 42,000 vot fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fl-2019. Hewitt bekk tenna li Bernard Grech irid jingħata l-fiduċja għal 5 snin oħra għaliex ma tilifx b'distakk daqs Delija. Kien hawn fejn komplit tisħon il-qija u li komplit tikkonferma l-ġlied kbir fil-Partit Nazzjonalista kif għal dawn id-dikjarazzjonijiet minn Wayne Hewitt irribatta Andre Grech alleat ewlieni tal-ex-kap Nazzjonalista Adrian Delija u ex-Kunsillier Nazzjonalista. Andre Grech għamel referenza għal paragun ta' Hewitt fuq Bernard Grech u Adrian Delija u qal li meta tkun taħseb li l-Partit Nazzjonalista mess il-qiegħ ikun fadal iżjed, kiteb Andre Grech b'referenza għal Wayne Hewitt. Andre Grech nirriżenja minn Kunsillier Nazzjonalista f'Ħal Balzan wara l-ġlied li nqalab reazzjoni għall-attakk li fetħet Teris Komodini Kakija fuq il-kawża tal-libell li fetaħ Adrian Delija kontra l-Lavin Malta, is-sit li għandu kontroll enormi fuq u l-istrateġista ta' Bernard Grech Chris Perigin li wkoll għadu ma nstema' xejn fuq wara t-telfa fl-elezzjoni ġenerali. Andre Grech niddeskriva lill-Partit Nazzjonalista bħala l-partit tal-haters meta kien irriżenja u ma felaħx iżjed għall-firda u l-mibeda fil-partit ta' Bernard Grech.